Illum in-nies bl-internet jafu x'inhu tal-massa u jafu x'inhu handmade. U issa aħna bl-aċċess ġdid li għandna ta' għali huwa miftuħ għal kulħadd. Il-ġimgħa l-oħra rajt xi ħadd jimbutta wheelchair li għalija kienet xi ħaġa sabiħ ħafna għax qabel qastim xi ma stajt. Kumment skjett u ċar kristall fil-messaġġ tiegħu ta' skultur li għandu ħanut fil-villaġġ ta' Snajjaf ta' Qali. Eliezer Galja jaħdem bit-tkuk tas-siġar taż-Żebbuġ u ilu ġimagħtejn li fetaħ bibien ġodda l-pubbliku f'ta' Qali. Aħna x-xogħol tagħna u li nħorġu l-aħjar li nistgħu mis-siġar taż-Żebbuġ, jekk ikun hemm xi ħaġa fit-zokk, nippruvaw narawha u noħorġu hekk qed nagħmlu skultura, nippruvu nħallu l-injam jissuġġerixxi l-forma minħabba x-xejp naturali tal-injama. F'ħanut ġdid u modern b'aperturi tal-injam u kuluri tradizzjonali Maltin, Eliezer esprima sodisfazzjon tiegħu għax-xogħol li qed isir mill-gvern fil-villaġġ ta' Snajja, hekk kif fi kliemu issa hemm post deċenti li jista' jilqa' lin-nies fih. Qal ukoll li l-pass li jmiss għan-negozju tiegħu u għal il-workshop jimxi mal-ħanut biex in-nies ikollhom esperjenza aktar mill-qrib tax-xogħol li jsir b'tant dedikazzjoni bl-idejn. Aħna bħalissa qegħdin tnejn. Però nemnu li mal-medda ta' żmien iktar ma jgħaddi żmien u jitlesta ta' Qali, naħseb li nkunu nistgħu ndaħlu iktar nies magħna. Ma' Eliezer tkellimna qabel konferenza tal-aħbarijiet li markat it-tmiem tal-ewwel xogħlijiet fil-proġett tal-villaġġ tal-artiġjanat f'ta' Qali. Proġett li qed isir b'investiment ta' aktar minn 13 miljun euro u li qed jieħu l-ħajja issa wara snin fuq manifesti elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Ix-xogħol tlesta fil-ħin bl-inqas inkonvenjenzi possibbli biex issa numru ta' artiġjana Maltin diġà qed jesebixxu l-prodotti tagħhom. Il-Ministru Chris Cardona qal li dan huwa proġett future proof u se jkun assigurat li jibqa' ħaj b'attivitajiet matul is-sena kollha. Fl-istess waqt fix-xhur li ġejjin se jiġi firmat Memorandum of Understanding mal-Ministeru tal-Edukazzjoni biex l-istudenti wkoll jagħmlu użu mill-faċilitajiet f'dan il-villaġġ. Ser niffurmaw fondazzjoni li tkun simili għal dik li din niffurmaw f'żoni industrijali oħrajn biex l-amministrazzjoni ta' dan il-villaġġ ġdid illi fih hawn nefqa sostanzjali ta' aktar minn bejn wieħed ieħor 17 miljun euro li huma flus mill-Unjoni Ewropea u flus li ħarġu l-operaturi stess jibqgħu jagħtu u jiġu massimizzati b'tali mod li dan il-villaġġ issa mhux jintesa imma jibqa' jattira aktar nies u jidħol parti mill-kalendarju ta' dak li jżuruh. Is-Segretarju Parlamentari Araw Farrugia qal li f'dan il-proġett il-fondi Ewropej qed jgħinu b'mod tanġibbli biex dawk involuti ikomplu mexxin il quddiem. Mhux biss infrastruttura bħal dak li qed nagħmlu llum, imma wkoll fondi fil-ħiliet, l-upskilling u reskilling tal-workforce Maltija, imma wkoll EU loans li jmorru għal rati ta' interess tajbin ħafna u vantaġġjużi għan-negozji Maltin mawċin. Dan kollu qiegħed isir biex inkomplu insostnu u nikkonsolidaw it-tkabbir ekonomiku illi pajjiżna għandu bħalissa. Il-proġett kollu tal-villaġġ ta' Snajjaf ta' Qali mistenni jkun lest sas-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.